F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Palazz tal-Inkwiżitur fil-Birgu, tnediet l-app Explore Malta li ssaħħaħ il-proċess manwali biex persuni jiksbu għarfien fuq siti storiċi u kulturali madwar il-Kottonera. Min mod volontarju iniżżel din l-app li ġiet żviluppata permezz ta' investiment ta' 25,000 euro b'ħidma bejn il-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali u l-Fondazzjoni Kottonera se jiġi notifikat meta jkun qrib xi sit storiku. L-app hija disponibbli kemm bil-Malti u bl-Ingliż għal sistema Android u iOS. Iċ-ċerman tal-Fondazzjoni tal-Kottonera, Glenn Bedingfield, saħaq li l-Kottonera għandha storja prestiġjuża u mżewqa b'affarijiet storiċi li sawru l-istorja ta' pajjiżna. Huwa spjega li dan il-proġett pilota huwa pass ieħor il quddiem biex il-kultura ta' pajjiżna tkun waħda diġitali u sostenibbli. Kunu qed nagħtu l-aċċessibilità lil dawk kollha li jiġu l-Kottonera u dawk li jgħixu fil-Kottonera biex permezz ta' din l-app ikollhom aċċessibilità għall-informazzjoni dwar il-ħafna beni kulturali li għandna. Kien żidu l-arfin tal-Kottonera, kien żidu l-arfin u l-investiment fil-Kottonera se nkunu qegħdin ngħinu biex nagħmlu Kottonera isbaħ u aħjar illum u għal-għada. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali José Hedera ġat ħaj lil dawk kollha li taw simhom biex ingħatat ħajja lill-viżjoni tal-amministrazzjoni preżenti biex l-istorja tal-wirt tal-Kottonera tkun aċċessibbli minn kulħadd 24 siegħa kuljum. Huwa importanti għaliex jagħti ferm aktar aċċess liż-żgħażagħ tagħna u lin-nies għall-wirt kulturali tagħna. L-idea hi li dawn it-tip ta' apps din l-app tintuża l-Malta u għawdex kollu.